Noqdu naraw xi film u nressu għat-tombla l-ġurnata ta' wara. Ġifieri tradizzjoni tal-familja tagħkom. Għana kull ġurnata tal-miet nagħmlu t-tombla d-dar aħna. Manna nietu. Jena riqet. Riqet tattaw lejli. Da sekkox, fis-seba nidħol norqod fil-għaxija. Ġurnata speċjali u għalik. Għal sort nqataw mal-familja ta' Will. Għax għandhom l-anniversarju, jisu namlu ġurnata sieħa minna. Allura nibdewa untisa fil-ħodu, breakfast, namlu naqaxir il-belt, lunch wara nofsinhar. Ma l-iktar jeżempju niklu mill-belt jew hekk fl-lejlet il-miliet, x'imbagħad ikun hemm l-ikla tal-miliet stess fit-25th. Qegħdin il-Belt Valletta u se nistaqsu lin-nies kif kienu jqattaw il-miliet fit-tfulithom. Fit-tfuliti kelli miliet tajjeb għax jiena kelli ġenituri jħobbu ħafna l-miliet, mod speċjali missieri, Lippu kien jagħmel kwantità ta' prasepi biex jqassamhom il-familja mill-leħin. Dak kien żmien ieħor, kien sabiħ ħafna wkoll. Kif kollox xu, pereżempju fl-ikel, anke l-ikel tajjeb tal-lum, ma qabel meta tkun inti mixtieq għalih. L-uġġett imbagħad tieklu pereżempju d-dundjan, illum insibuh ibad sena kollha. Qabel meta konna żgħar insibuh darba fis-sena. Rigali kienu jkunu wkoll, kien ikonna regali, xejn komparat ma' regali tal-lum, imma kienu jkunu regali li ġejjin mill-qalb minn ġenituri li il-pagi tagħhom kienu jkunu baxxi, imma kienu xorta jagħmlu minn kollox u ħilhom kollha biex jikkuntentaw il-uliedhom u jinkont wieħed minn dawk it-tfalu. Aħna regali pjuttost kienu jagħmluhom il-ġenituri stess. Jagħmlu xi karozzi tal-linja, missieri kien raġel tas-sena ħafna. Kien jagħmel it-tfal il-bniet kien itihom jisom xi kaxxa fejn jagħmlu il-jewelry, qed tifhem hekk. U aħna kienet jina prasepju bil-pasturi, iż-żugraga. Kienet tkun iż-żugraga tal-miliet. U se nistaqsu lin-nies dwar it-tradizzjonijiet reliġjużi relatati mal-miliet. Dak hu il-crux tal-miliet fl-aħħar tal-ġurnata li niċċelebraw il-twelid ta' Ġesu Kristu. Il-ġenerazzjoni tal-lum il-ġurnata qishom m'hemmx ħeġġa li tant jidħlu fihom dawn l-affarijiet. Issa temmen jew ma temmenx taf kif naħseb dik in-naqqa purċissjoni tal-bambin u dik in-naqra qudies. Inħobb nara mill-gallerija għaddejja iva bqajt inħobb.